Il-Madonna f'Dar Evellina bil-ġabra ta' novelli qed nistennik niżla max-xita ta' Pierre J. Mejla. Kien iltaqa' magħha fil-Hungry Dog fil-qalba ta' Mosca fejn sal-11 ta' bil-lejl in-nisa jlegelgu li jridu b'xejn. It-tnejn insertaw mal-bar, Hanky Panky u b'vodka Martini. L-ewwel raw it-tazzi. Imbagħad ħarsu lejn xulxin u ntebħu li bħal speċi kienu weħidhom. U tiskanta kif anke fl-inġezzar ta' Mosca kelma ġib l-oħra. U l-għada fil-ħodu, staġi ftit, għax u ħerex mill-appartiment daqs nitfa tagħha, Evellina tagħtu xifem illi xtaqet jerġgħu jiltaqgħu. U reġgħu. U 6 xhur wara kienet miegħu fid-dar li ħallitlu nantu fraħan żgħir f'pajjiż daqs nitfa bejn Sqallija u l-Libja. Rosa, ta' qudiem tagħhom li kienet qarben lin-nisa xjuħ, qalet li biex sab mara kellu jixtriha. Oħrajn elaboraw ftit iżjed u qalu li xtraha minn fuq l-internet. U kien hemm min kien jitbissem x'in jarhom. Ħalli kieku kellhom xi ħaġa taċ-ċajt, m'għandniex ngħidu, xi assisin u dawk mitħla ftit iżjed tagħhom kienu jħarsu lejhom ishom qed jaraw lill-Iskarjota b'kaxxa ħobli f'idu. Għax ovvja, dawn kienu qed jgħixu fid-dnub. U mhux tal-li qed jagħmlu s-sess qabel iż-żwieġ imma tal-li qed jirregolarizzaw l-irregolari. Għax qed jgħixu ishom miż-żewġin. Anke tal-grocer Marelli ġieli jmorru flimkien biex jixtru l-butir. U allura kienu jagħtuhom dik il-ħarsa. Tal-affrilhom għax bħalli kieku ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Kienu kuntenti. Qiegħdu ħsieb id-dar żejjen issaqq il-buganvilla, toqtol id-dubbien u ddur bir-rota u mixxu għal d-dar mid-dar għax-xogħol. Qatt ma kienu tkellmu wisq dwar ir-reliġjon li dwar l-affarijiet ovvji, tipo dik temmara, dik knisja, jew ftit biżbrejx bħal meta fil-bidu neħħit poster tal-aħħar ċena mill-ċina għax ma kienx taqbel mad-dekor u qabel magħha waqt li qafasa miegħu. U kien kattolku. Tammet, għamlet qarbina u l-griżma. Imma billi Evellina qatt ma semmitlu qudies u affarijiet bħal dawn ma rridx qajjem omu. Sakemm darba, issib fil-ħodu, waqt li Evellina kienet qed iddur bir-rota, ġabulhom il-Madonna. Ġibnilkom il-Madonna, għaltlu l-ġara kif fetħilha l-bib. Kienu ġarruha marraħal kollu. Jibdew minn tarf u kull dar tagħtiha lil taħdeha, sakemm il-Madonna tasal fit-tarf ieħor. U f'kull dar tagħmillek jumejn. Il-biċċa l-kbira fil-kċina tlaqqat ma' wiċċa żejt mit-taġin taċ-ċips. Jew fis-salott dejn is-Super One. X'seta' jagħmel? Jgħidilha li ma jridix għax ma taqbilx mad-degor li għażlet Evellina? Irrifjuta lill-Madonna? Mhux lilha jitlob kull darba li jkun fil-waiting room tat-tabib weġa x'imkien u issa jirrifjuta, imma tarax. Daħħala, poġġiha fuq il-mejda tal-kċina u kompla ta' dwifer ta' saqħeħ. Imbagħad daħlet Evellina. What the hell is that? X'idita tkun Evellina hi? That's the Madonna. And what is the Madonna doing in our kitchen? U għalxejn spjegala x'kien il-ħsieb. Għalxejn ipprova jurija li hemm min qatt ħajtu medi f'dawn l-affarijiet. Evellina qabdet il-Madonna u poġġieta taħt it-taraġ, b'tali mod illi biex tara trid titbaxxa iżek diħel taħt trakk. The Madonna can stay here for these 2 days. U għamel kif jagħmel dejjem. Għalaq ħalqu, għax l-argumenti żejda jdejquh. Imma dakinhar flaxija, fid-dar bl-isem in-nan, bdew jiġru affarijiet strambi. Ibda biex inqata' d-dawl. U nqata' tagħhom biss. U man li provajtella s-salvavita, sparat minna leħħanar li għal ftit ma xwitlu xidu. Kien tartwis għal ġuż l-electrician u allura għataw għalli dak il-lejl jinġabru kmini. U biex xema tinħall ftit fuq kull naħa tal-queen size, imtet u ċassa lejn is-saqaf u lejn id-dellijiet strambi li kienu qed jiffurmaw quddiem għajnejh. U f'nofshom beda jiżviluppa wieħed kbir. Forma ta' vleġġa. Anzi, iżjed kważi siġra tal-miliet. Le, beda jidher ċar kristall. Mara, bil-velu. Il-Madonna ta' taħt it-taraġ. U beda l-ħolm ikraħ. In-nar tal-infern, it-twerżieq, il-ktajjen, il-krib, ix-xjaten u x'nafjen. L-għada xħin Evellina daħlet mid-dawra bil-mountain bike,
sabet tilqaħa fuq is-sottospekju l-istatwa tal-Madonna. What the fuck is this? Dakinhar l-ewwel darba tlemu bil-kbir.